Il-festa ta' Corpus Christi tmur lura għal viżjoni li kellha Santa Giuliana li mietet fis-sena 1260. Santa Giuliana kienet daħlet fl-ordni ċisterjana ta' 14-il sena u malajr profondiet f'imħabba kbira lejn l-Ewkaristija. Hija beda jkollha viżjonijiet ta' 16-il sena u hawn bdiet sawm fit-tul. Hija kienet tajt li l-ikel kienet tħossu bla toma u l-Ewkaristija kienet l-uniku ferħ għal ruħa. Fost ħafna viżjonijiet oħra, Santa Giuliana kienet rat il-qamar sħiħ li d-dija tiegħu kienet imċajpra b'teba waħda skura. Fil-kunvent ma setawx jinterpretaw din id-dera. Wara ħafna ġranet ta' talb, Giuliana semat vuċi tas-sema tgħidilha. Dak li qiegħed jinkwitak u li fil-Knisja jonqos fest oħra li nixtieq li titwaqqaf. Il-festa tal-ogħla u l-iktar imqaddes sagrament tal-artal. Fil-preżent iċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru hija osservata biss nhar il-ħamis ix-xirka. Iżda f'din il-ġurnata jiġu konsidrati prinċipalment id-dbatijiet u l-mewtiej. Għalhekk nixtieq li titwaqqaf fest oħra biex tiġi ċelebrata fost il-Kristjani kollha. Ingħataw 3 raġunijiet għaliex saret din it-talba. Biex it-twemmin f'dan is-sagrament ikun ikkonfermat b'din il-festa meta fil-futur jeħtlu attakki kontra l-validità tiegħu. Biex il-fidili jissaħħu fit-triq tal-virtu b'adorazzjoni sinċira u profonda tas-Santismu Sagrament. U sabiex tingħata riparazzjoni għan nuqqas ta' qima u mħabba lejn is-Santismu Sagrament. Il-Mulej Ġesu, fil-lejl li fih kien ittradut, waqqaf fis-sagrifiċċju Ewkaristiku tal-ġisem u tad-demm tiegħu. Għalhekk, l-Ewkaristija ġġor fuqha b'mod li ma jitħassar qatt il-ġrajja tal-passjoni u l-mewt tal-Mulej. L-Ewkaristija mhijiex biss tifkira, iżda hija ripreżentazzjoni sagramentali. Hija s-sagrifiċċju tas-salib li jkompli jeżisti matul is-sekli. F'San Mattew insibu miktub li huma u jieklu Ġesu ħal ħobż f'idejh. Għal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxipli u qal: ħudu, kulu, danu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh. Ratt il-ħajr, newlulhom il-kalċi u qalilhom: ixħorbu l-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jxerret tal-kotra l-maħfra tad-nubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn din il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbiġdiet magħkom fis-saltna ta' missieri. Bil-konsagrazzjoni tal-ħobż u tal-inbit titwetta il-bidla fis-sustanza kollha tal-ħobż, fis-sustanza tal-ġisem ta' Kristu, il-Mulej tagħna, u s-sustanza kollha tal-inbit fis-sustanza tad-demm tiegħu. Għalina li nitħabtu biex nimxu fit-triq tal-virtu, iżda li ma ġejniex imżejna b'doni sopranaturali, viżjonijiet u sentimenti kbar ta' mħabba, għandna nagħmlu kuraġġ b'esperjenza ta' Santa Katarina ta' Bologna Butler. Butler jirrakkonta hekk dwarha: Ix-xitan daħlilha f'moħħha dubji kbar dwar il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Dan waqqagħha f'miżerji kbar, sakemm ġurnata waħda Ġesu fissrilha kollox u d-dubji ħallew għal kollox. U assigura li jekk il-kuxjenza tagħha jpura, l-effetti tas-sagrament ma jiddependix minn dak li nħossu u lanqas id-dubji ma jnaqsu l-effetti sakemm ma naqblux magħhom. Jerġa' dawk li jinstabu fi provi bħal dawn jiggwadanjaw iżjed mitqarbin imqaddes minn dawk li jħossu xi konsolazzjoni spiritwali. Dan huwa tassew misteru li jeleb ir-raġunijiet kollha tagħna u jista' jiġi aċċettat biss bil-fidi. San Ċirillu ta' Ġerusalemm itenni: fil-ħobż u fl-inbit elementi sempliċi u naturali, għaliex il-Mulej qal espressament li dawn huma l-ġisem u d-demm tiegħu. Il-fidi tassigurak dwar dan, avolli assensi jissigurawlek xi ħaġa oħra.
Għalhekk għandna nemnu b'fidi sħiħa u qawwija u għandna nersqu lejn is-sagrament bil-qima kollha ta' qalbna. U dak li ma nistgħux nifhmu nagħlqu għajnejna u nerħulu f'idejn Alla. Alla ma jqarraqx bina. Jitqarraq iva dak il-bniedem li jemmen wisq fih innifsu. Alla jimxi mal-bniedem ta' qalb safja, juri ruħu lill-lumli, jagħti l-erf liż-żgħar. Jagħti d-dawl lil dawk ta' qalbhom safja. U jaħbi l-grazzja tiegħu lil kurjużi u lil dawk li huma mimlijin bihom infushom. Id-den tal-bniedem ftit iwassal u malar jitqarraq. Iżda l-fidi ħajja ma tistax titqarraq. Aħna għandna nimxu fuq il-fidi u noqogħdu għaliha, għaliex f'dan is-sagrament imqaddes u ta' għoli li ħadd ma jilħaq miegħu, il-fidi u l-imħabba biss jgħaddu u jistgħu imexxuna f'dawn il-misteri moħbija għalina. Permezz tal-għaqda mal-ġisem tiegħu u mad-dem tiegħu, Kristu jgħaddilna lill-Ispirtu Santu tiegħu. San Efrem jikteb: Ġesu sejjaħ il-ħobs bħala ġisem ħaj, imlih bih nifsu u bl-Ispirtu tiegħu. U dak li jiklu bil-fidi jiklu n-nar tal-Ispirtu. Fil-waqt li nieħdu sem fis-sagrifiċċju Ewkaristiku li hu l-għajn u l-quċċata tal-ħajja nisranija kollha, aħna għandna noffru lil Alla il-vittma divina kif ukoll lilna nfusna magħha. F'Ġesu fis-sagrifiċċju tiegħu, fl-iva tiegħu bla kondizzjoni lejn ir-rieda tal-Missier, hemm l-iva, il-grazzi u l-ammen tal-umanità kollha kemm hi. Il-kultura sekolarizzata tagħna qiegħda tibla ġewwa fiha nfisha minħabba twarrib ta' Alla u tkabbar l-awtosuffiċenza vojta tal-bniedem. Għalhekk huwa urġenti li kull wieħed u waħda minna ninkarnaw fina l-proġett Ewkaristiku fil-ħajja tagħna ta' kuljum, f'dawn il-postijiet fejn ngħixu u naħdmu, fil-familja, fl-iskola, fil-fabbrika, fl-iżjed kundizzjonijiet diversi tal-ħajja tagħna. Fit-tmiem il-qudiesa, is-saċerdot jispiċċa billi jberikna u jibatna bit-tislima. Morru fil-paċi ta' Kristu. Għalkemm din it-tislima tfisser li r-rit Ewkaristiku issa huwa mitmum, iżda għalina l-insara dan huwa l-mument fejn tibda ċelebrazzjoni oħra. Ċelebrazzjoni li fiha ħajjitna kollha kemm hi għandha tkun impenjata bis-sħiħ. Aħna noħorġu mit-tempju t'Alla u nimxu fit-toroq tad-dinja u nkunu xhieda tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu, kemm bi kliemna kif ukoll b'għemilna u bħajjitna kollha. Aħna l-koll imsejħin biex naqdu l-missjoni partikolari tagħna, sabiex kull fejn inkunu nagħmlu preżenti lil Ġesu li nkunu għadna kif irċivejna fil-qudiesa. Il-qudiesa tatina l-qawwa biex insiru missjonarji b'diversi modi fil-ħajja tagħna, kulħadd skont is-sejħa tiegħu. Għaliex l-Ewkaristija mhijiex biss espressjoni ta' komunjoni fil-ħajja tal-Knisja, iżda hija wkoll proġett ta' solidarjetà għall-umanità kollha. Jekk xi ħadd trid ikun l-ewwel wieħed, għalilna Ġesu, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan insibu r-rakkont tal-ħasil tar-riġlejn, fejn Ġesu innifsu tbaxxa qudiemhom sabiex jaħsel riġlejn id-dixxipli tiegħu, sabiex fisser b'mod l-aktar ċar u ċert is-sens veru u sħiħ tal-Ewkaristija. U dan narawh f'dawk li aħna nsejħulu l-ġudizzju, il-mod kif aħna naqdu meta Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu ta' Mattew. Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U quddiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħalma raj jifred in-naċ minn moss, in-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-moss fuq ix-xellug. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew imbirkien minn missieri, ħudu birtakom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għaliex jien kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qeri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont il-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad weġbuh il-ġusti
mulej jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ tmajnik jew bil-aċċus għajnik, meta rajnik barrani u l-għajnik jew qeri u libbisnik, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan weġibhom jgħidilhom, tassew ngħidilkom, kull ma miltu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi.